Mit-tnejn li ġej 17 ta' Mejju ser tidħol fis-seħħ it-tielet fażi ta' rilaxx ta' restrizzjonijiet fid-djar tal-anzjani marbuta mal-coronavirus. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia spjega kif mit-tnejn li ġej iż-żjarat ser jiżdiedu għal 3 darbiet fil-ġimgħa. Fil-fatt żewġ qraba mill-istess dar ser ikunu jistgħu jżuru lill-leżis tagħhom 3 darbiet fil-ġimgħa u allura jistgħu jmorru sa 6 persuni fil-ġimgħa. L-anzjani bid-dimensja se jkunu jistgħu jaraw lil qrabathom kuljum, hekk kif bħala parti mill-miżuri l-ġodda se tkun tista' ssir żjara ta' kwarta kuljum lir-residenti bid-dimensja. F'kull żjara jistgħu jmorru żewġ qraba mill-istess dar u allura jistgħu jmorru sa 14-il persuna fil-ġimgħa. Mit-tnejn ta' wara l-24 ta' Mejju se jkomplu jonqsu l-miżuri billi jinfetħu ċ-ċentri ta' matul il-jum li ser jilqgħu fihom sa 4 anzjani u 2 ħaddiema. Minn dakinhar ser jibdew jiġu organizzati wkoll ħarġiet għar-residenti b'sistema li tassigura li l-anzjani jibqgħu fl-istess grupp mill-istess dar. Il-Ministru Michael Farrugia kellu dan l-appell għal qraba tal-anzjani. Għal passi li jmiss huwa importanti li dawk il-qraba ta' dawn l-anzjani li għadhom ma tlaqmux jirreġistraw biex jitlaqmu. Ħalli tiffaċilitana iktar il-tnaqqis ta' restrizzjonijiet fil-futur minħabba li rridu nkunu ċerti illi kull pass li nagħmlu ma jħallix konsegwenzi. L-ilbis tal-maskri, iż-żamma tad-distanza soċjali u miżuri oħra rridu jibqgħu jiġu osservati. Dan jgħod kemm għad-djar residenzjali kif ukoll għal San Vincenz de Paul.